Waqt la oħra ta' gvern li jisma saret referenza kontinwa lejn il-ħidma li saret fil-ħabs ta' Kordin f'dawn l-aħħar xhur. L-ispikka kien li dan il-punt ma tqajjimx biss mill-Ministru għall-Intern Manuel Malija. Fil-fatt kienu diversi l-interventi tal-pubbliku b'mod partikolari dawk li jaħdmu viċin ir-residenti tal-faċilità. Intervent li ġibet l-attenzjoni ta' dawk preżenti kien dak tal-kappillan tal-ħabs Franco Fenek. Tkellem dwar kif l-inizjattivi li qed jittieħdu mlewħ b'entużjażmu. Ili 12 sena fil-faċilità u nista' ngħid li għall-kuntrarju ta' dak li ħsibt meta bdejt, qed forsi mal-mixja wieħed jibda jibret f'dan ix-xogħol, illa għaliex forsi jsib diffikultajiet, illum qed ngħid li l-entużjażmu tiegħi qiegħed jikber. Min barra l-enfasi fuq il-ġlieda kontra droga, il-Ministru Manuel Malija tkellem ukoll dwar programmi li jgħinu lill-ħabsin jużaw ħinhom tajjeb. Fosthom dak fejn in-nisa jitalmu s-sena tal-ħjata u referaw wkoll għan-numru ta' programmi sportivi. Dwar dan intervjena Manolito Mikallef li jkoordina l-isport fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Jiena bħala ħaddiem hemm ġewwet ninnota li x-xogħol li qed isir huwa siwi ħafna l-fatt li qed isir minn kollox biex id-droga tiġi eliminata minn ġol ħabs. Il-Ministru Malija qal li għalkemm sar dan il-progress kollu għad hemm xi jsir, għax fil-faċilità qed tinbena d-dixxiplina li ntilfet għal bosta snin.